Bl-Ingliż jgħidula spelling bee. U bil-Sinna hemm min isejħilha żanżan kelma u min spellitona. Il-Kulleġġ San Tomás More ilu għal dawn l-aħħar 5 snin jorganizza spellitona li fiha l-istudenti jidħlu f'kompetizzjoni fuq min minnhom jispelli l-aħjar. L-Iskola Sekondarja taż-Żejtun fi ħdan il-Kulleġġ San Tomás More għal dawn l-aħħar snin ħdimna u ħloqna bosta attivitajiet bl-iskop li nsaħħu l-ortografija ta' tfal. Nafu li it-tfal sfortunatament il-Malti miktub ħafna drabi jew ma jarawx, jew jarawh miktub mhux tajjeb. Allura bħala grupp tal-Malti ddeċidejna li noħolqu din l-attività spellitona. Is-simha stess jixed x'inhu l-iskop tagħha. L-iskop huwa li kull term naqbdu grupp ta' studenti form partikolari fejn jiffukaw permezz ta' kompetizzjoni fuq l-ortografija. Jingħataw numru ta' kliem u jridu permezz ta' logħba tingħażel dik il-kelma jikkompetu bejniethom biex min jiktibha tajjeb jieħu il-punti u min ma jiktibiex sfortunatament jitlef il-punt. Imma waqt li qed issir l-ispellitona aħna nispjegawlhom ukoll x'inhu l-iżball jew x'inhu t-trikk li jista' jgħinhom biex dik il-kelma jġibuha tajba. Ġifieri l-iskop ta' spellitona huwa purament li permezz tal-logħb insaħħu l-ortografija ta' tfal. Aħna fl-2016-2017 konna rbaħna l-premju Franz Sammut, hija l-ewwel darba li l-iskola tagħna u l-ewwel darba li l-kulleġġ tagħna rebaħ premju daqshekk prestiġjuż. U konna rbaħniha li aħna bħala skola, mhux bħala Dipartiment tal-Malti biss, ma bħala skola minna ħafna, ħaddim minna ħafna biex nippromovu lil sin Malti, ġifieri kompetizzjonijiet, anka pereżempju inti u tiela taraġġ il-qwiel imwaħħlin ma' taraġġ, il-kelma tal-ġimgħa, kull ġimgħa ntellaw kelma ġdida. Il-personaġġ tal-ġimgħa nistiednu personaġġi differenti, il-pantomima li ssir fl-iskola tagħna li dejjem issir bil-Malti, ġifieri aħna bħala skola ħaddimna qatih biex nirbħu dan il-premju. Ma minniex ħabba dan il-premju, l-affarijiet konna għajna nagħmluhom minn ħafna qabel. Meta ġiet l-opportunità ta' dan il-premju, ġbarna flimkien u rrealizzajna kemm nagħmlu affarijiet. Hija ironika li fl-2019 għadna din nitkellmu fuq l-isfidi li għandu lil sin Malti meta ilu l-lingwa nazzjonali tagħna għal bosta snin. Naħseb il-Malti llum għandu numru ta' sfidi mhux ħażin u l-ikbar sfida hija dejjem fil-fema tiegħi li ħafna drabi f'qalbna u f'moħħna għadna ma aħniex nagħtu lil Malti dak li huwa tiegħu bid-dritt. Ġifieri għatanna sitwazzjoni fejn fil-Kostituzzjoni tagħna ngħidu li l-sin Malti huwa l-sin nazzjonali huwa l-sin uffiċjali, imma ma ninsewx li huwa l-sin nazzjonali. Imma li fir-realtà ħafna drabi dina kull mi kelma użata fil-vojt. Kieku l-sin Malti huwa l-vera l-sin nazzjonali, ikun f'qalbna u f'moħħna u kulħadd kemm min u hemm fuq, kemm min u hemm isfel, kemm min għandu l-awtorità u kemm min m'għandux, jaħdem biex dan il-sin vera jieħu dak li huwa tiegħu. Il-Malti speċjalment f'żoni bħal huma tagħna fejn għandek allura ammont ta' studenti barranin li qegħdin jiġu fl-iskola tagħna. Ovvjament l-iskola tagħna fejn jidħol il-Malti għandu sfidi ġodda li forsi ma konniex nafu bihom qabel. Apparti minn hekk l-istudenti tal-lum forsi iktar mill-istudenti tal-bieraħ jiltaqgħu mal-kelma miktuba ferm inqas billi forsi kienu jiltaqgħu ta' qabel, mhux qed ngħid li l-problema tal-qari ma kienx dejjem hemm, dejjem kienet hemm, imma llum ħafna drabi daħlet il-mentalità anke fuq il-mezzi tax-xandir ikteb kif trid. U allura l-istudenti ħafna drabi qegħdin jaraw il-ħin kollu qudiemhom Malti miktub ħażin, anke f'siti jew f'postijiet li huma pubbliċi. Ġifieri aħna bħala liema iva għandna sfida fermi kbar ma' dawn l-istudenti
Għalhekk jiena l-ewwel għedt li jekk il-Malti ma jidħolx f'qalbna u f'moħħna u ma nirrealizzawx l-importanza tiegħu, ħafna drabi nkunu qegħdin nasqu fl-ilma, nkunu qegħdin niġġieldu biex insaħħu xi ħaġa u nkunu għadna m'għandniex il-materjal prattikament f'idejna li rridu nsaħħuh. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.